songs li toġobni ħafna. Ovvjament bekjata minn Spiter Lucas Band u Michela Galia għalikom Remember Me. Proset ħafna, żgur ħanek pa niftakrek wara di. Thank you. Remember me, kanzunet oħra waqt il-program tagħna li intom tistgħu tniżlu f'SMS biċ-ċans li tirbu ħafna rigali u hemmhekk għandna kemm smajna. Issa biha rejx il-Lowell, eh? Kif aħna rejx il-Kolossew? Tajjeb, grazzi kollox. Żagħżugħa, eh? Mimlija enerġija, speċjalment fejn tidħol mużika, x'vera rejx il. Mela nippruvaw. Jien għandi ritratt partikolari, ħa nurulek. Użan hu l-kommenti tijak. Eh? Naħseb. Jien naħseb inti mammy's girl flok da daddy's girl f'realtà. Mhux vera. Il-mami hija l-iktar persuna għal qalbi f'din id-dinja, hija l-ikbar ħabiba tiegħi. Oh, min hija fil-mami bħalissa. Eh? Probabbilment bħal meta jkollna bżieża hekk ma saqaf, eh?
Emmek tellajt, għazgur, iba tila bewsa. ċisim għal-mami? Michel. Michel, minna unnek, għantu għabewsa kolla, kem maħna, ovvijament naf kem tuħuħsibek u anke tuħuħsib dak kollu li kollok bżon. U għallura, ovvijament naf il-inti ta' prezza dan kollu. Grazie ħafna l-Rachel, ovvijament ankunet naraw Rachel u kolla ktar tajt waqt il-program tagħna, pero minna unnek aħna, sa' ngħidu grazzi l-dawk.